ix ta' marsa xlok se jinbidel f'żona parzjalment pedonali, dan pala parti mill-proġett ta' riġenerazzjoni b'investiment ta' 6 miljun euro li se jwetta il-gvern fir-raħal tas-sajjida. Dettali dwar dan il-proġett ħabru mill-Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru ta Konrad Mizzi waqt sessjoni ta' gvern li jisma'. L-ewwel fażi tal-proġett se ta kol wkoll bini ta' toruq ġodda biex ikun hemm tal-lokala aħjar u biex jitnaqqas it-traffiku fil-fat il-xat se jkun maluqa traffiku biex wieħed gawdih bil-pass. It-tieni fazi tal-proġett se inkludi l-bini ta' parkeċ viċin tal-ground tal-futbol biex dawk li jżuru l-villaċ kif ħafna jamlu nar taħat ma jisibux diffikultajiet ta' parkeċ jew joħol u xkil fil-pjazza. It-tisbih ta' xat kollu se jkun it-tielet fazi tal-proġett u se tkun segwita minn tisbieħ fil-żona tal-maluq kif u kol fazi oħra li se tiffoka fuq ħjar ta' parkeċ fl-istess zona. Sejkuni restawrati it torri verdom, pala wahda minn diversi mizuri biex il-wirt storiku tarraħa li kuna pretzata aħjar. fos dawn setin holo Heritage Trail fl-inħawi waro konsultazzjoni xirqa. Il-Ministru Konrad Mitzi li dan il-proġett u għapartim mill vizjoni ta' dan il-Gvern Laburista li jati priorita' li n nofsinar ta' gżiritna il-ministru se jahdan il-proġett bħala kumpens ambientali li residenti li għal-snit għal kellom itniġis fl-arja bil-power station li taħdem bil-heavy fuel oil. Għawnek fakkar kif marsa xlok si għawdi kol mil-qalba l-gas u t l-kollox tal-heavy fuel oil li ktar zijt li nġess. Għanna bżonnu kol kuxjens ambientali u naħseb li dinan il-bilanċ sen l u sen l-ħuħ tajjeb. Jiderċar li l-kabinet U supporti fhafna l nżidu l-open spaces li għaw f'pajizna, u natu nċentif li kuna uktar open spaces u iktar areas miftuħin. U jina tassew nemmen li bil-proġetti li jett namlu fi settur tal-enerġija, il-proġetti tal-infrastruttura, il-proġetti tal-investiment, da kollu se komplementa li l-xurxin biex il-pajiz tassew intellux it-tarġa li u namlu tassew step change. Marsa Xlok huwa biss eżempju. Fil-proġett ta' Marsa Xlok ħdimna ħafna fl-imkien mal-Kunsil Lokali. Il-Ministru Konrad Mizzi għalli dwar il-proġett il-Gvern se jkun qed konsulta mar-residenti, is-sajjida u s-sidin tar-ristoranti biex il-proġett jolqot il-gosti ta' kulħadd.